Ingħatabidu għall-paġna ġdida għall-isport taż-żwiemel f'pajjiżna għaliex twaqqfet l-Awtorità Equestri Malta li se tkun responsabbli mill-isport taż-żwiemel f'pajjiżna. Equestri Malta tnediet mill-Ministru għall-Isport Clifton Grima flimkien maċ-ċermen tagħha l-imħallef Emeritu Antonio Mizzi u l-Kap Eżekuttiv Max Zammit. L-isport taż-żwiemel huwa popolari ħafna ma' diversi Maltin u Awċin u għal daqstant din l-awtorità se tkompli tiġi xprunata d-dedikazzjoni biex jimxi l-qoddim dan l-sport f'riżultati fuq livell internazzjonali. Il-prinċipju ewlieni ta' din l-awtorità u li jkun żgurat trattament xieraq taż-żwiemel. Il-Kap Eżekuttiv ta' Equestri Malta Meg Zammis għar kif bit-twaqqif ta' din l-awtorità mistenni li jolew l-istandards f'dan l-sport. Huwa importanti ħafna li jkun hemm awtorità regolatorja f'dan l-sport għal diversi raġunijiet. L-iktar importanti huwa sabiex nelevaw l-importanza dan l-sport għaw ħafna dilettanti għaw ħafna nies professjonisti għaw ħafna sidien li jonfqu diversi flus f'dan is-settur u għal daqstant l-awtorità se tkun qed hemmhekk biex tixpruna proprju dan l-isport permezz ta' diversi inizjattivi kemm edukattivi kif ukoll internazzjonali u anke infrastrutturali li jistgħu jollu proprju il-livell fejn jkun hemm it-taħriġ fejn isiru l-kompetizzjonijiet u naħseb li dik hija t-triq il-qudiem. Il-Ministru Clifton Grima saħu wkoll li din l-awtorità mistennija ddaħħal aktar professjonalità f'din id-disciplina sportiva. Kien kruċjali li kollok awtorità li tieħu dan kollu tagħmel xogħol li huwa regolatorju xogħol li permess li jew pajjiżna jkopli dejjem jiżviluppa aktar f'din id-disciplina sportiva li tant hija importanti.